Il-Gvern ippubblika l-proklama li ngħatat it-tlieta lis-Sur Vincent Muscat mill-President tar-Repubblika b'rabta mal-investigazzjonijiet li qegħdin isiru mill-Pulizija fuq l-omiċidju tal-Avukat Carmel Kirkop li seħħ fit-8 ta' Ottubru tal-2015. Fost il-kundizzjonijiet marbuta mal-loti tal-maħfra presidenzjali hemm li Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu irid jgħid l-istorja veritiera kollha mill-bidu sal-aħħar dwar il-qtil ta' Kirkop. Il-Koħħu marbut li jagħti l-identità preċiża tal-mandant tad-delitt u anki dik tal-eżekutur tal-qtil tal-avukat. Fost dettalji oħra li Muscat irid jgħaddi huwa l-ammont ta' flus li rċieva mingħand nies involuti fil-qtil ta' Kirkop li seħħ f'kumpless tal-garaxxijiet f'Birkirkara. Skont il-kundizzjonijiet tal-proklama l-ammont ta' flus li ħal qtil ta' Kirkop irid jiġi konfiskat filwaqt li jekk huwa ma jixitx u ma jgħidx is-sewwa il-proklama tiġi irtirata. Il-Kabinet kien irrakkomanda li Vince Muscat jingħata l-maħfra fuq il-qtil tal-Avukat Kirkop fuq parir tal-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali. Dan hekk kif il-Koħħu offra li jkopera f'din l-investigazzjoni dwar omiċidju ta' 6 snin ilu li baqa' mhux solvut. F'Ottubru tal-2015 l-Avukat Kirkop inqatel filgħodu b'4 tieri sparati b'arma tan-nar. It-tlieta filgħaxija l-Pulizija kkonfermat l-arrest ta' 3 persuni li qed jgħinu fl-investigazzjonijiet b'rabta mal-qtil tal-Avukat Carmel Kirkop. 2 minn dawn it-3 persuni qed jgħinu wkoll fl-istħarriġ marbut mal-omiċidju ta' Defni Karwana Galizja. L-arresti twettqu f'żewġ operazzjonijiet konġunti fil-Baħrija fejn ġew arrestati żewġ irġiel u fis-swieq ġiet arrestata persuna oħra. Fl-istess jum Vince Muscat il-Koħħu ġie kundannat 15-il sena ħabs wara li ammetta bl-involviment tiegħu fil-qtil ta' Defni Karwana Galizja.